Fl-Università ta' Malta l-ewwel darba se jibda jingħata kors undergraduate dwar is-settur volontarju. L-Università l-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat iffirmaw ftehim biex dan il-kors jibda jiġi offrut mill-Fakultà Tisjieħ tas-Soċjetà minn Ottubru li ġej. Fi-stqarrija mill-Ministeru għall-Edukazzjoni u dak għall-Volontarjat intqal li l-kors se jsir b'investiment ta' 12,000 euro. Huwa fil-livell MQF 5 u se jingħata fuq medda ta' sena part-time bħala studju ta' filgħaxija. Il-kors jgħod l-aktar għal min jamministra jew għandu sehem f'xi għaqda volontarja. Iċ-chairperson il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat, Gertrud Buttigieg u Mauro Paċ Paraskandolo, qalu li l-kors għandu lan li jsaħħaħ l-amministrazzjoni tal-għaqdiet. Dan il-kors bħala diploma li qed nagħmlu mal-Università huwa biex issaħħaħ l-amministrazzjoni l-amministraturi fih dan is-settur tal-volontarjat ħalli allura s-servizz li aħna nagħtu fil-komunitajiet tagħna ikun iżjed professjonali. Min-naħa tiegħu ir-rettur tal-Università l-Professur Alfred J. Vella ġie kwotat jgħid li dan il-kors għajn lill-istudenti jsiru mexxejja li jikkontribwixxu b'mod pożittiv lejn il-komunitajiet. Ta' pjaċir tiegħi illi qegħdin naħdmu biex niżviluppaw dan il-programm għal ċertifikazzjoni tal-volunteering. Hija attività li mhux biss tagħmel ġid lill-soċjetà dawk li qegħdin jieħdu l-benefiċċju ta' dan ix-xogħol, imma wkoll tal-nies infushom li qegħdin joffru dan is-servizz. Preżenti għat-tnedija tal-kors anke l-Ministru għall-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli u l-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima.